ta' fuftit ta' zminilu konna lifa waqt lifa nippostjaw ħafna tratti, nitkellmu ma' ħafna nies, nibgħatu SMS's u social media, niċċekjaw updates, ċifri il-batteriji ta' tablets u smartphones jispiċċaw malaj. U kellna bżonn niċċarġa on the go, nifqaraw ftit x'għamilna. Mela, palissa it-tlieta ta' wara l-oftinar u ovvjament wara daw is-sigħat kollha f'lifa jiena I'm on 6% charge tal-mobile. U għandi powerbank tal-ANKER li apparently it's one of the best powerbanks li hemm, għax huwa b'saħħtu ħafna u jiena nittestjaw ħanaraw kemm għandu charge, kemm għandu power ġo fih biex jiċċarġja l-devices, il-devices li aħna ġibna hawnhekk magħna f'lifa. Dan huwa l-ANKER power bank li aħna użajna waqt li konna lifa. Mela ħanibdew bħala specifications. L-ewwel ħaġa li tara meta tixtri power bank bħal da hija s-saħħa tal-batterija. Issa s-saħħa ta' dija 20,100 mAh li hija ħafna, infatti hija b'saħħitha biżejjed biex tiċċarġjalek il-MacBook il-ġdid li ħarġu l-Apple is-sena li għaddi. Jiġifieri il-laptop li żar wieħed li għandhom l-Apple il-MacBook tista' tiċċarġjah b'da. Pala ports għandu tnej USB tradizzjonali li aħna drajna u bot għandu wieħed USB Type-C. Mela daw it-tnej jistgħu jintużaw biex tiċċarġja devices minn fuqhom. It-Type-C jintuża għal żewġ modijiet. Mela jintuża biex jiċċarġja u minn mal-ħajt u biex jiċċarġja minn void sammim li jidum 8 sigħat lejl sħiħ, ovvjament għax hija batterija kbira, imma mbagħad wara tista' tużah ukoll biex tiċċarġja devices. Jiġifieri jekk għandek wire USB Type-C u naħa Type-C ukoll jew anke xi wire differenti naħa lura tista' tiċċarġja 3 devices fl-istess ħin. Biex intikom idea tas-saħħa ta' dan il-power bank, tista' tiċċarġja smartphone tal-lum minn void sammim li 7 darbit. Mbagħad hawnhekk għandek buttuna li jekk tafasa jurik kemm baħala charge. Illum għandna ħafna devices li għandna bżonn jiċċarġjaw saħan sitra l-orloġġ tiegħi irid niċċarġjah kull jum hekk, although jien nitfa' on charge kull jum. Allura affarijiet bħal dawn huma vera utli.